Quddiem l-imħallef Consuelo Xerri Herrera tlieta kompla jinstema' l-ġuri ta' żagħżugħ ta' 22 sena li huwa mixli fost l-oħrajn bi stupru. L-ewwel xhud kienet omm it-tfajla tal-akkużat li allegatament hija flimkien maż-żewġ tolieda ġiet stuprata mill-akkużat. Fil-qorti l-omm qalet li ftit xhur wara li żagħżugħ beda relazzjoni ma' binta ta' 17-il sena beda jkun possessiv u deskrivitu wkoll bħala għajjur. Sa dak iż-żmien hija kienet tgħix flimkien mar-raġel tagħha f'darhom f'Witlajn fejn allegatament seħħ l-abuż. L-omm qalet li kienet tisma' l-ħna fid-dar li iżda ma kienx tibqa' tismagħhom meta l-imputat ma kienx ikun id-dar. Il-mara rrakkontat kif nhar Santa Marija tal-2018 hija tqajmet f'xi-11 ta' filgħaxija b'daqqiet ta' żraben u rat lampa ttir filwaqt li bdiet tisma' leħen l-akkużat jgħajjat. Dak il-ħin hija kellha bżonn tuża l-kamra tal-banju, iżda qalet li semat leħen jgħidilha biex tagħmel il-bżonnijiet tagħha fil-gallerija. Żidet tgħid li leħen qalilha l-akkużat għandu s-seta' u l-ispirtu miegħu. Qalet li fl-istess lejl il-leħen kien ikmanda biex tgħid tal-indiem arkub tiegħha filwaqt li ġiela tagħmel atti sesswali mas-sieħeb tagħha. L-omm qalet li ġieli ġiet ordnata taqla daqqiet ta' pon f'wiċċha minn binta, xedet ukoll li bħala daqqiet kienet anki taqla swat bil-frosta bħala kastik. Fix-xhieda tagħha l-mara qalet li l-leħen kien ordnala biex tagħmel diversi atti sesswali illi matulhom intużat l-asta ta' xkupa. Żidet tgħid li l-istess att kellu jsir ukoll fuq ħabib tal-familja. Fix-xhieda ntqal ukoll li l-istess atti kienu wkoll ikkomunikati mill-leħen ma' oħt l-arusa tal-akkużat li tat ix-xhieda tagħha tlieta. Hija qalet li l-leħen li huwa simili għal dak tal-akkużat kien ordnala biex tagħmel xi atti ma' omma u mal-arus tagħha li dak iż-żmien kienu ilhom flimkien ġimagħtejn, kif ukoll li tinħasel moħħta. Oħt l-arusa tal-akkużat xedet li bdiet tissuspetta li l-imputat kien qed jagħmel il-leħen jimita lix-xitan li bih beżza lilha, lill-omma u lill-oħta tant li kienu jagħmlu dak li kien jgħidilhom.